Nar il-ħadd jibda l-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista li fih toħroġ is-sejħa l-interess għal min jixtieq jikkontesta għal kap tal-Partit Nazzjonalista. Is-sorsi ta' One News fl-istamperija qalu li dan il-Kunsill Ġenerali mistenni jintuża minn Bernard Grech biex ikkonsolida l-pożizzjoni tiegħu ma jħalli lil ħadd joħroġ għan-nofs. Fil-fatt stqarrija tal-Partit Nazzjonalista il-ħamis filgħaxija konfermat li Bernard Grech se jkun qed jindirizza l-Kunsill Ġenerali bis-sorsi tagħna qalulna li l-kap se jipprova jieħu viżibilità kemm jista' u jwassal il-messaġġ tiegħu li anki wara li l-Partit Nazzjonalista kiseb l-ikbar telf elettorali minn nofs il-ħamsinijiet lil hawn huwa għandu jibqa' kap. Li Bernard Grech irid jibqa' kap ilu jimbotta u stess anki waqt kampanja elettorali u ftit tal-ħin wara li sar magħruf li telef l-elezzjoni ġenerali, Bernard Grech mar jiġri jagħmel messaġġ li xandar fuq in-nett u qal li hu jrid jibqa' kap u se jfittex biss il-konferma mal-Kunsilliera tal-Kunsill Ġenerali. Sa issa ħadd maħreġ għan-nofs, Bernard Grech irid jagħmel ċert li jtellaq waħdu, l-istess bħalma kien għamel Lorenz Gonzi fl-2012 fl-eqqel tal-inkwiet li dan tal-aħħar kellu ma' Franco De Bono. Kemm il-darba Bernard Grech itellaq waħdu, it-tesserati jibqgħu b'xiber imnieħer u ma jkollhomx opportunità li waslu l-vuċi tagħhom dwar l-ogħla kariga fil-Partit Nazzjonalista. Fil-fatt Bernard Grech ikun jeħtieġ biss maġġoranza sempliċi ta' 50% u vot biex iżomm postu. Is-sorsi fid-Dar Ċentrali qalulna li Bernard Grech qed jara biex iżomm appoġġ kemm jista' u qed ipaċi mal-fazzjoni Tgħidrin Delija billi l-dan tal-aħħar taħ portafolli jidher sabiħ u iżjed żamm il-fazzjoni tal-establishment kuntenta billi qobda l ta' Repubblika u l-portafoll tal-Ġustizzja taħ lil Carola Collina hu l-President tal-Aqda Repubblika. Carola Collina huwa d-deputat li issa assuma l-irwol tal-perċimes tal-Blue Heroes wara li Jason Azzopardi baqa' l-art. Nifmu lin-nies ta' Bernard Grech qed jippruvaw ukoll ifehmu lin-nies ta' Chris Said biex jibqgħu wara l-kap anki wara li Said ma natax portafoll.